ċittadini mir-Renju Unit se jkollhom jibdew iħallsu €7 kull 3 snin biex ikunu jistgħu jivvjaġġaw f'pajjiżi membri fl-Unjoni Ewropea, fosthom Malta. Dan ikkonfermatu l-Kummissjoni Ewropea fid-dawl tal-ftehim Brexit li fakret ukoll kif minkejja li persuni mir-Renju Unit mhux se jkollhom bżonn viża biex jivvjaġġaw, se jkollhom bżonn japplikaw għal dokument ġdid. Din is-sistema l-ġdida li se ġġib l-isem Awtorizzazzjoni tal-Ivvjaġġar u Informazzjoni mill-Ewropa se tidħol fis-seħħ fl-2021. Din is-sistema se tibda tot għal madwar 61 pajjiż li mhumiex parti mill-Unjoni Ewropea. Intant, sa issa mhux magħruf jekk hux se jkun hemm ħlasijiet addizzjonali għat-turisti Ewropej biex jivvjaġġaw lejn ir-Renju Unit. Madankollu skont id-dikjerazzjoni politika tal-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit, iż-żewġ naħat qed jimmiraw li jipprovdu vjaġġar bla viża għal btajjel qosra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.